10 manuskritti antiki tal-Testament il-ġdid iqegħdu din is-silta tal-mara maqbuda fl-adulterju wara il-kapitlu 21 tal-Vanġelu ta' San Luqa fejn propju fl-aħħar tiegħu insibu il-Ġesu jgħallem fis-sinagoga u s-silta hemmhekk tgħidilna illi Ġesu kien jgħallem matul il-ġurnata u mbagħad bil-lejl imur iqgħad tal-lejl fuq l-għolja taż-żebbuġ. L-għada fil-ħodu kulħadd kienu jqum kmieni, n-nies kienu jqumu kmieni biex imorru jarġgħu jisimgħu jitkellem fit-tempju. Ġesu f'dan il-Vanġelu narawh propju anka ġej mill-għolja taż-żebbuġ. Nafu kemm fuq l-għolja taż-żebbuġ Ġesu kien iħobb anka jitlob. Hemmhekk biex ngħidu hekk kien ikun qed jiġi f'kuntatt mal-qalb tenera paterna tal-missier ta' Alla u kien sempliċement jaqsam il-wied biex imur minn fuq l-għolja taż-żebbuġ għat-tempju, hemm wied żgħir u jieħu dak kollu, dak il-ġid kollu, dik it-tjubija kollha li rċieva mingħand il-missier u matul il-ġurnata jaqsama mal-poplu tiegħu stess. Hemm żewġ siltiet fl-Iskrittura li jitkellmu fuq dan il-ġest li jagħmel Ġesu meta narawh jinżel biex jikteb meta din il-mara tiġi kkundannata minn dawn il-lut li preżentaw il-Ġesu. L-għonet fil-Pentatoku, propju fil-Pentatoku nsibu tnejn fl-Esodu u fil-Deuteronomju li fejn issemma is-seba ta' Alla li bihom bih huwa kiteb fuq it-twavel. Imma mbagħad fil-profeta Ġeremija nsibu wkoll silta li tajt illi dawk li jiżvijaw mit-triq jiġu miktuba, jissimhom jiġi miktub fit-trab. Dana forsi jista' jagħti impressjoni li Ġesu qiegħed jikkundanna li din il-mara, qed jgħid inti żvijajt allura jiena ħa niktab ismek fit-trab. Però fir-realtà is-silta dik is-silta tkompli billi titlob għal fejqan u għas-salvazzjoni. Huwa dan li joffri Ġesu. Tantu hekk illi fit-Testament il-qadim spiss insibu tip ta' biex ngħidu hekk proċedura testi illi jitkellmu fuq Alla illi għalkemm jiġi imweġġa mill-poplu tiegħu minn flok jaqtalhom rashom, minn flok jikkundannhom jagħtihom iċ-ċans li jiġu lura. Dana jissejjaħ ir-rif profetiku. Alla kontinwament jagħmel hekk mal-poplu tiegħu anke meta jiddixxiplinhom, anke meta jħallihom ibatu, jagħmel dan kollu biskop li jġibhom lura għall-ħajja veru. Dak li jagħmel Ġesu fil-Vanġelu tal-lum hija karatteristika fil-fatt tiegħu. Ġesu idawwar il-lenti, idawwar id-dawl propju fuq min qiegħed jakkuża. Ġesu nsibuh jagħmel dan f'ċirkustanzi oħrajn. Fil-Vanġelu tal-lum jgħid minnu mingħajr dnub jitfa' l-ewwel ġebla. Din il-mara ngħidwa kif inhi fil-Vanġelu San Ġwan ma jippreżentaħilniex bħala mara li diġà konvertit, diġà nbidlet, li hija niedma li jsobbiha d-dnub tagħha. Hija sempliċement hemmhekk qed tistenna s-sentenza tinqata. Però dettall interessanti huwa li ma sejjaħx il-Ġesu m'għallem, però sejjaħlu mulej. Mulej kienet forma ta' edukata kif inti sejjaħ il xi ħadd, però fil-każ ta' l-ewwel insara, b'mod partikolari fiż-żmien ta' San Ġwan meta nkiteb dan il-Vanġelu, il-kelma mulej kienet użata speċifikament mill-insara biex jirreferu għal Ġesu, Ġesu li huwa il-mulej. U għalhekk naraw f'din il-mara anka forsi il-bidu ta' din l-għażla tagħha ta' Ġesu bħala il-mulej tagħha. Naħseb illi biex nikkonkludi tajjeb illi permezz ta' dan il-Vanġelu aħna nitolbu lil Alla jissalvana mhux tant minn idejn il-bnedmin jew mill-mowt jew affarijiet forsi li jidhru traġiġi wkoll fil-ħajja tagħna, imma li jsalvana mid-dnub huwa Ġesu biss li jista' jeħles u jissalva lil bniedem jaqalgħu mid-dnub tiegħu.